Never mind the cause and the sorrow. I never meant to cause you any pain. I only wanted one time to see you laughing. I only wanna see you laughing in the purple rain, purple rain, purple rain. Christian Harding u ħanibdew lew qed infakkarkom dejjem fil-kompetizzjonijiet fuq il-Facebook grazzi wkoll lill-sponsors kollha li jitlu u jagħtuna wkoll ir-rigali jitlu bħala parti minn sibtek u jtuna wkoll ir-rigali dawk huma kollha għalikom tajjeb. Issa ħanibdew bis-sorpriżi Halloween. Nistgħu ngħidu li kulħadd għandu xi ħaġa messaġġ jew messaġġ jew xi ħaġa minn xi ħadd tajjeb. U ħalli nibdew bl-ewwel persuna li ħalli nagħmlu sorpriża li aħna nibdew Brodien. Ta' TikTok. Ta' TikTok. Tlaqna. Ah, witcha ġifieri. Ejja. Priceless, dak it-tip. Biex ġejjin daw. Xejn ivvintaw? Awwek. Oh, ta' hawnhekk poġġi daq xejn bil-qed. Oh, tgħid issa ħanibdew it-tobla dalwaqt. Għalik, għal inti kien hemm ħafna nies illi l-ispirawk, għattinna l-ispirawk. Li għamlu differenza fħajtek li kienu hemm għalik wkoll u biex nigwidak għandek xi mistoqsija ħanibdew minn hemmhekk qabel xejn. Ma nafx, qasna x'ħanajt bħalissa, ma nafx. Mela, jiena ħanġib prop, ħansejħulu prop. Jekk tippermettu li ħanilsaq ftit żgħira l-għawek, ħanġib xi ħaġa. Hawnhekk hawn żewġ tubes. U hawnhekk propju hawn xi ħaġa. Apparti li hawn il-fjuri. Ara sibx. Hawn xi ħaġa. Hawn ġeżirana. Xini? Tan-nanna. Tan-nanna di? U di tajtela enti? Fisa mitfall tijaj. Kont ngħix magħha. Qoblet ħafna miegħek? Ħafna. Għamilt żewġt. Għamilt 15 years ngħix magħha. U għalija l-bastun tiegħi. Jiena fejqiegħda bħalissa. Il-familja, kollox. Hemm il-mama u l-papa ta' ġifieri. Imma inti tħares ħafna fuq lejn in-nanna. Ħafna.
kienet hemm għalik fil-momenti kollha ta' ħajtek. Eżatt. Wax tgħidilha? Hi tatna din. Qalt li jiena di xi ħaġa li jinkollu fuqha u tfisser ħafna li għadil ġeżira. Tfal naħseb tħobhom iktar minni. Għalija għamlu abuż nanna. Inħobbu ħafna. Ħafna. X'tgħidilha? Għidilha messaġġ hemmhekk. Fil-kamera. Ngħidilha thank you ta' kollox. Inħobb ħafna. U kienet bastun kbira lija. Għastidnumni jum. Mela Helen, grazzja ħafna tal-li edawwek. Thank you. Poddu daqsi għawnek. Meta ċempiltilu niftakarni ċar. Kont fil-karotza. Etinsu, kont fil-traffiku għadħallin ċempilil innanna ta' Rodjen. U jena meta għadħan ċempil innanna ta' Rodjen. U inti fimni miex il-bot ħafna minni. Fleta eżar minni, ma mux xaħafna. Allora, maġenajt liħalli kunet inkellem in-nanna ta' Rodjen. Ma konċ immaġenajtek daqshekk cool. Għax mill-vuċi, ma l-ewwel indunajt kemm inti hekk. God bless mimlija, mimlija ħajja. U ħadd gostek nitkellem magħha u qalt li l-ewwel qatt li l-allu speċi. Ma mbagħad ma l-ewwel qatt li mela nara kif nagħmel mod u niġi għal Rodjen. Meta tara lil Rodjen li hija l-um mama ta' żewġ titfal għandha l-familja tagħha u tħares lejha fejn waslet f'ħajjitha, xi tħoss? Inħoss ferħ kbir għax naf l-edha miġbura mar-raġel għandha żewġ titfal. Bħal speċi bqajna close ħafna jien u hi. Sadolodu stess kont qiegħda għandha biex ngħinna fil-faċenda. Qaltilna fil-fatt meta konna fil-makeup room. L-ewwel waħda li għamlitni nanna naħseb għalhekk daqshekk jiena. Buznanna. Imbuznanna. U kol. Ma jgħam li t-nina nanna. U għam li t-ni buznanna ju kol l-ewel darba. Jina nishtiq najdilkom Happy Mother's Day jitni li jintom. Grazie ħafna tal-li kontu mana. Issa itlu fit-TikTok ta' Rodjen. Għax ħat għamil TikTok ma' nanna u TikTok ma' na, Rodjen ta' TikTok. Bixxira, ro. Grazie ħafna. Tannija, ejja, tannija. Ibqaw ma' għana li it-tlita l-oħrajn u kollha għandhom sorpriżi ħelmin. Tafqaw hemm.